Clint u Sandy, il-knisja tilqakom fiħtana, ferħ kbir. F'dan il-jum li fih qoddim il-mulejja l-latana, intom se twaqfu bejnietkom l-aqda tal-imħabba għal-ħajjitkom kollha. Jalla l-mulej ikompli jbirek lilkom bl-imħabba tiegħu. Jiena, Clint, niħurilek Sandy b'Marti. Unwedek li nsom ruħi fil-ira lejk, fil-risq tajjeb u l-ħażin, fil-marti fis-saħħa. U l-imħabba kun rispettak kull ħeti kollha.